Sewwieq ta' muturi qed isofri ġrieħi gravi wara li kien involut f'inċident ta' traffiku fit-triq l-imġar Fajn Silem. Il-każ seħħ it-tlieta filgħaxija l-ħabta ta' 8 kif għal xi raġuni l-mutur misjuq minn raġel Taljan ta' 36 sena residenti x-Xewkija intlaqat minn vettura tat-tip Opel Corsa misjuqa minn mara ta' 67 sena residenti Għajn Silem li kienet ġejja mid-direzzjoni opposta. Fil-waqt li t-triq ingħalqet għal xi ħin fil-post ġie msejjaħ minnu fih tim mediku b'ambulanza li ħadu lis-sewwieq tal-mutur lejn l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex għal aktar kura. Dan kien minn tal-anqas 8 inċident f'perjodu ta' sena fl-istess triq u t-tielet wieħed f'temp ta' ġimagħtej. Persuni li tkellmu magħna spjegaw li għamlu rapporti ripetuti dwar il-perikli f'din it-triq u bosta drabi anke l-Kunsill Lokali ta' Għajn Silem għamel pressjoni fuq dan. F'kummenti fuq il-medja soċjali l-Viċi Sindku tal-istess lokal appella għal azzjoni mill-aktar fis. Kummenti simili saru anke mis-Sindku riċentament waqt il-programm NetLive. Fl-istess post, numru ta' awċin kritikaw in-nuqqas ta' azzjoni mill-Gvern u minn Transport Malta. Kummenti partikolari qalu li n-nuqqas ta' azzjoni qed isuha qisha nkejja meta fir-realtà dejjem ikun hemm involuti ħajjet in-nies. Numru ta' Għajn Silmiżi li għamlu kuntatt magħna qalu li din it-triq li taqsam il-Għajn Silem ħafna nies jinżlu minnha blaġla biex jilħqu l-vapur. Oħrajn qalu li hemm bżonn bollards tal-plastik biex is-sewwieqa ma jabbużawx. Persuna partikolari għaltinna li Transport Malta insiet lill-Għawdex u li dan anki jidher mis-seba' li hemm fit-toroq li fl-opinjoni tal-ħafna hija l-aktar waħda irħisa u li wara ħalbaxita din issir tiżloq. Minkejja dawn l-inċidenti ripetuti sa issa għadu ma sar xejn.